Matul l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta naqset il-passiġġieri tagħha bi ftit aktar minn 25,000. Dan ifisser li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru irkuprat sew is-70,000 passiġġier li tilfet minħabba li waqfet topera mill-Libja u anki tnaqqis fit-turisti mir-Russja kawżat tas-sitwazzjoni ekonomika fil-pajjiż. Dan kollu konfermah id-Deputy Chief Commercial Officer tal-Air Malta, Joseph Gallia. Eżempju l-Libja aħna is-sena l-oħra kellna flight ta' kuljum minn Tripoli u żewġ flights fil-ġimgħa minn Benghazi. Dal-flights ovvjament kellhom jifqu inħabba l-inkwit li hemm ir-Russja l-istess ħaġa naqqasna ċertu flight. Iżda Gallia stqar li biex ma jinħaġġ daqshekk l-impatt ta' dan it-tnaqqis saru sforzi kbar biex jiżdiedu passiġġieri minn pajjiżi oħra. Tnaqqis li kien hemm bejn il-Libja u bejn ir-Russja huwa tnaqqis ta' 70,000 passiġġier. Madankollu it-tnaqqis totali spiċċa 25,000 għax aħna nnexxinna nġibu żidiet sostanzjali ħafna minnhom minn pajjiżi bħal Olanda kif qed ngħid il-Belġium, Franza kellna żieda sostanzjali wkoll, l-Italja u xi pajjiżi oħra. Dawn ir-riżultati ħarġu minn ċifri pubblikati l-ħamis mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li taw rendikont tal-passiġġieri li għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fl-ewwel nofs tal-2015. ċifri li jurew anki żieda sostanzjali ta' passiġġieri matul ix-xhur tax-xitwa. Aħna fix-xitwa nġorru mill-45% ta' kull passiġġieri li jiġu Malta. Jiġifieri l-importanza tal-Air Malta, tal-Linja Nazzjonali tagħna għall-ekonomija tagħna u għall-Maltin hija kbira ħafna iktar fix-xitwa. Il-linja tal-ajru li l-aktar żieda fil-passiġġieri li vjaġġaw minnu lejn Malta matul l-istess perjodu kienet ir-Ryanair li rreġistrat żieda ta' aktar minn 55,000 passiġġier matul l-ewwel 6 xhur tas-sena. Imbagħad il-linji tal-ajru Turkish Airlines, Wizz Air u EasyJet ukoll kienu fost dawk li rreġistraw żieda fin-numru ta' passiġġieri matul l-ewwel nofs ta' din is-sena.